Insemmilkom, minn ħin għal ieħor mistenni l-verdett fil-ġuri ta' Sergej Nikitwik ta' 39 sena mill-Ukrajna, akkużat bil-qtil ta' martu li daħal fis-seba' jum tiegħu. Dan kif intemm l-indirizz tal-imħallef Michael Mallija u dalgħodu l-ġurati daħlu jiddeliberaw għal ħabta ta' 11. Sergej Nikitwik għaddej ġuri quddiem l-imħallef Mallija akkużat li f'Novembru ta' sentejn ilu fi blok ta' appartamenti f'San Pawl il-Baħar ikkaġuna l-mewt ta' martu Ludmila wara argumenti li kellu magħha. Il-mara kienet mietet meta kienet fl-indana tal-istess blok huwa qed għal diversi solari. Il-mexxejja tal-Unjoni Ewropea nġabru għal summit urġenti fi Brussell bilha li jkunu finalizzati l-aħħar dettalji biex jiġi stabbilit kif se tkun indirizzata l-kriżi taż-żona euro. Il-mexxejja Ewropej talbu azzjoni immedjata biex tkun indirizzata qabel tkompli tikber il-problema ta' dejn li għandha l-Italja u biex il-pajjiż jevita li jidħol fl-inkwiet li għandu bħalissa l-Greċja. Qabel is-summit tal-lejla l-Kanċillier Ġermaniż Angela Merkel qed tiffaċċja vot fil-Parlament dwar kif iż-żieda fl-għajnuna li ser tagħti l-Ġermanja mhux se tfisser aktar taxxi għall poplu Ġermaniż. Il-Ministru Ostingat jikkonferma li l-Gvern mhux ser jitlob lura l-flus li ħallas f'konsulenzi għar-rotot tat-trasport pubbliku. Ostingat iżda ma rridx jgħid kemm sew il-5 bidliet li saru fit-trasport pubbliku f'dawn l-aħħar 3 xhur. Waqt konferenza tal-aħbarijiet il-lejla d-deputati Laburisti Gino Kawki u Joe Mizzi tkellmu dwar ir-ruling tal-Speaker rigward iċ-ċaħda ta' 3 deputati Awċin Giovanna De Bono, Fredrika Zoppardi u Chris Said. Fi kliemhom dil-mossa kienet qed timmina l-ogħla istituzzjoni f'pajjiżna jiġifieri il-Parlament. L-Speaker tal-Kamra ta' raġuni l-Oppożizzjoni Laburista li fis-16 ta' frar li għadda, it-3 deputati nazzjonalisti Awċin ivvutaw kontra li l-Gozo Business Chamber jidħol fl-MCSD. L-Aġenzija tal-Gvern Malta Enterprise fl-aħħar sena approvat biss 3 proġetti fil-Gżira Awċija li sas-sena 2013 mistennija joħolqu 8 impjiegi. Din l-informazzjoni ingħatat fil-Parlament fi żmien meta f'Għawdex hemm 965 persuna bla xogħol. Issa li gwerra fil-Libja ntemmet, Malta għandha tieħu rwol proattiv illi ddistingwiha matul is-snin. Għal dan il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat f'intervent waqt il-programm Realtà fuq One. Fl-istess programm wieħed mill-mexxejja tal-Kunsill Transitorju Libjan qal li mexxejja Libjani se jkunu lesti jaħdmu ma' gvern ġdid f'Malta. L-Aġenzija tal-Credit Rating Fitch ikkonfermat ir-rata ta' A+ f'dak li jirgwarda ir-rati tal-kambju barranin u lokali. Madankollu ftit ta' żmien ilu l-Aġenzija Internazzjonali Moody's kienet naqset ir-rating ta' Malta minħabba il-qagħda ekonomika ta' pajjiżna. Dak kien kollox għalissa. Aktar dettalji fil-bulettin tas-7:30 fuq One.